F'diskors li fih intemmet il-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista, il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li bil-fatt qed tinbena koalizzjoni soċjali ġdida li tilqa' fiha lill-elementi kollha tas-soċjetà biex tibni proġett ġdid li jmur lil minn elezzjoni ġenerali. Aħna m'għandniex amat illi iġelna li nħallu barra lill-minoranzi. M'għandniex amat li nħallu barra lill-klassijiet soċjali differenti. Fil-passat il-poplu Malti kellu l-viżjoni ta' Malta ħilsa u wara ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Illum pajjiżna huwa mmexxi minn gvern li m'għandux viżjoni u lanqas direzzjoni fejn irid jasal. U fejn irid jasal dal-moviment tagħna? Dal-moviment tagħna irid jasal biex ikonna Malta mhux membru tal-Unjoni Ewropea sempliċement, imma l-aqwa fl-Unjoni Ewropea, middle class ġdida, mobilità soċjali li tirrispetta l-ekonomija, il-qasam soċjali u l-iżvilupp sostenibbli fl-ambjent. Dan huwa l-moviment li jemmen fil-libertajiet ċivili, ugwaljanza bejn is-sessi, opportunitajiet indaqsa l kulħadd u drittijiet li ma jibqgħux biss fuq il-karta. Il-mexxej Laburista qal li dan il-moviment se jkun il-vuċi tal-moderazzjoni u l-vuċi tas-sens komun, moviment li jekk jingħata l-fiduċja mill-gvern se jkun qed jerfa' l-pis mal-poplu u jqassam il-ġid lill-poplu. Joseph Muscat ħabbar li din se tkun is-sena tal-konsultazzjoni għall-Partit Laburista biex iressaq programm elettorali li ma jkunx sempliċement sensiela ta' wedi, iżda bi pjani ċari li jorbtu flimkien l-iżvilupp ekonomiku, il-ġustizzja soċjali, żvilupp sostenibbli u servizzi tas-saħħa u l-edukazzjoni miftuħa tas-sew għal kulħadd.